Inselmulkom. Dan huwa programm tal-kampanja Ħelsin Nazzjonali, CNI, u tal-Front Maltin Inqumu. Mi għandi ċ-chairman tal-Front Maltin Inqumu, Sami Mejlaq. Illum se nitkellmu fuq it-tax haven, ġifieri pajjiżi bħal Lussemburgu u l-Panama, u ħafna pajjiżi oħra. Qegħdin jgħidu anke Malta hija tax haven, imma differenti ħafna kemm il-Lussemburgu u kemm il-Panama il-liġijiet tagħna dwar it-taxxa. U se mbagħad nagħmlu kummenti wkoll fuq l-istraġi ta' 17 ta' Awwissu li seħħ ġewwa Barcellona. Imma nibdew mal-ewwel fuq il-kwistjoni tat-taxxa u tat-tax haven. U nistieden il-sieħbi biex jgħid x'inhuma ħsibiet tiegħu dwar da' suġġett. Il-tax havens daw il-moħbiet biex nfakkar hawnhekk kemm il-darba tkellimna dwarhom huma xi tabanek fej il-kumpaniji u korporazzjonijiet kbar privati jaħbu il-profitti tagħhom biex ma jħallsux taxxa fil-pajjiż li jkunu qegħdin joperaw. Din hija problema kbira għall-klassi tal-ħaddiema mad-dinja kollha mal-Ewropa huwa kkalkulat li l-evażjoni tat-taxxa b'dan il-mod qiegħda tlaħħaq għal €1 triljun fis-sena. Miljun euro fis-sena, skont rapport tal-European Trade Union Confederation. Issa, ix-xahar li għadda reġa' ħareġ rapport ieħor fuq studju illi sar dwar din għall-kwestjoni. U l-istudju sar fuq il-kumpaniji tal-awdituri il-kbar illi qegħdin jaħdmu biex imexxu din l-iskema għal daw il-kumpaniji. Ħalli nispjega ruħi daqsxejn aħjar. L-għannet l-istudju ġie kommissjonat mis-soċjalisti fil-Parlament Ewropej, mis-soċjalisti tax-xelluk, mhux mis-soċjalisti li hemm il-Partit Laburista Malti magħhom biex niftehmu, ma hemm grupp tax-xelluk dawn għandhom 52 membru fil-Parlament tal-Ewropa u dawn huma differenti għax iridu model totalment differenti ta' Ewropea, ma jaqblux ma' dan il-modell. Issa, dawn dal-grupp ta' 52 membru fil-Parlament tal-Ewropa qabdu professur mill-Università ta' Londra u esperti oħra biex jagħmlu dal-istudju. L-istudju sar fuq kif qegħdin jaħdmu l-ikbar 4 kumpaniji tal-awdituri fid-dinja huma magħrufa bħala The Big Four, għax huma l-ikbar 4. U kif daw qegħdin jgħinu l-kumpaniji kbar biex jevadu t-taxxa. Daw l-4 kbar huma PricewaterhouseCoopers, Deloitte, Ernst & Young u KPMG. Dawn huma l-4 kumpaniji kbar li jispeċjalizzaw fuq l-evażjoni tat-taxxa. Issa mill-istudju li jagħmlu mill-Università ta' Londra, ġifieri minn da l-aħħar studju li sar, u da studju dettaljati ġifieri sar, u minn esperti, reġgħu konfermaw li xi ħaġa li dal-istudju sempliċement ikkonferma dak li l-pubbliku diġà jaf, imma ikkonferma b'mod elaborat u b'mod ġifieri iktar preċiż. Dana mill-istudju ħareġ li daw l-4 kumpaniji kbar tal-awdituri l-għonnet da xogħolhom propju huwa bħal-awdituri li jiċċekkjaw li jaraw li l-kodba, il-kontijiet tal-kumpaniji huma vera. Għax għalhekk qiegħed l-awditur u da l-ewwel xogħol tagħhom. Għax kull kumpanija trid iżżomm il-kontijiet kemm għaliha u kemm għal skopijiet ta' taxxa biex li jitħallas it-taxxa. Se da skoprow illi u konkludow illi dawn kemm jifilħu jaħbu qegħdin b'dak li huma profitti u anki ta' min huma l-kumpaniji għax daw jagħmlu ħafna kumpaniji u sussidjarju fotogra bħal daw biex jaħbu. Skoprow illi fir-realtà daw l-4 kumpaniji kbar tal-awdituri fil-fatt qed jagħmlu żewġ kontijiet l-kumpaniji li jaħdmu għalihom, il-konta vera u l-konta parsi. Il-konta vera jkun
għas-sidien tal-kumpanija biex ikunu jafu vera fiex qegħdin u l-kont ta' parsi jkun għall-pubbliku illi dak qed jaħbi kemm jiflaħ il-profitti. Skopru wkoll illi daw l-erba' l-kbar, PricewaterhouseCoopers, Deloitte, Ernst & Young u KPMG, joperaw qegħdin fi 43 minn 45 tax haven. Ġifieri minn daw il-postijiet, pajjiżi fejn banek moħbiet fejn jieħbow il-profitti biex ma titħallas taxxa. Ġifieri tistgħu taħsbu xi brimba kbira mifruxa minnhom minn daw l-erba' kumpaniji li qegħdin jgħinu u jaħdmu u jattwaw biex tiġi evaduta t-taxxa. Dar rapport mill-Università ta' Londra mbagħad jagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu. U r-rakkomandazzjonijiet jew net jgħidu illi huwa kontradittorju illi kumpanija li qiegħda hemmhekk biex tispezzjona il-kontijiet u mhix vera dat tfisser tagħmel audit tiċċekkja jekk il-kontijiet tal-kumpanija u mhix korretti jew le, jekk mhix vera jew le. Mela dan l-ewwel xogħol li għandhom. Issa fl-istess ħin huma mbagħad qed jagħtu parir u jsibu l-mezzi biex il-profitti jitpoġġew f'postijiet f'moħbiet fejn ma titħallas it-taxxa. U din hija kontradittorja għax jekk il-funzjoni tal-auditing hija l-korrettezza tal-kontijiet, inti ma tistax fl-istess ħin qed tipprovdi servizz biex il-kontijiet jidhru differenti minn dak li huwa vera, hija waħda kontra l-oħra u din hija turik is-sitwazzjoni tas-sistema neoliberali fiex ġabet id-dinja u nuqqas ta' regolamentazzjoni fiex ġejna kollox dominat mill-kumpaniji kbar, mill-korporazzjonijiet kbar jagħmlu li jridu jisirqu kemm jridu u l-klassi tal-ħaddiem tibqa' tbagħti mir-riżultat ta' dan kollu. Mela di l-ewwel proposta li qed jagħmel ir-rapport. Ir-rapport qed jgħid imbagħad illi il-kontijiet irridu jkunu mxandra pubblikament kullimkien, ġifieri, biex il-poplu ikun jista' jarhom u jevalwhom u l-poplu mbagħad ma titħaqx bih għax meta jkun qed jara kemm vera hemm qrieħ u kemm vera qed titħallas taxxa, allura hemmhekk il-pressjoni ħad tikber iktar biex daw il-moħbiet jispiċċaw. Qed jipproponu wkoll li l-kontijiet mhux biss ikunu mxandra, ma jkunu mxandra pajjiż għax kif ġieli spjegajna hawnhekk li jagħmlu dawn il-korporazzjonijiet kbar huwa li jkunu qed jaħdmu f'pajjiż jirreġistraw il-kumpanija tagħhom f'pajjiż ieħor biex li jidher pajjiż ieħor, il-pajjiż ieħor ikun hemm banek għal tal-apposta moħbiet fejn jista' jinħeba l-lieħ biex ma titħallas it-taxxa, imma allura importanti li il-kontijiet inkluż il-lieħ jiġu mxandra fil-pajjiżi kollha, mhux pajjiż wieħed. Dan rapport mbagħad jikkritika ħafna l-kbarat tal-Unjoni Ewropea fuq din għall-kwistjoni għaliex jargumenta dan rapport li l-azzjonijiet li qiegħda tieħu l-Unjoni Ewropea biex tipprova tnaqqas din l-evażjoni tat-taxxa huma kollha finta, kollha ta' parsi, kollha ħallu ħafna loopholes minn fejn xorta istil l-evażjoni tat-taxxa u allura m'hemm xejn bis-serjetà dar-rapport stess qed jgħid jedna aħna minn hawn fil-fatt dar-rapport jikkonferma dak kollu li l-pubbliku diġà kien jaf. Però jikkonferma b'mod iktar professjonali, b'mod iktar elaborat u b'mod iktar preċiż. U nfakkar hawnhekk jiena li ħadd m'għandu għalfejn jistaġeb ukoll bla ħareġ minn dan rapport meta wieħed jiftakar li l-perċejmes fl-Unjoni Ewropea ta' daw il-moħbiet huwa il-number one tal-Unjoni Ewropea, Jean-Claude Juncker. Juncker li hu l-kbirnett tal-Unjoni Ewropea u għal-kap tal-Kommissjoni
Huwa wkoll il-Perċejmes illi minn snin ilu beda din is-sistema. Minn meta kien għadu Prim Ministru fil-Lussemburgu għamel il-liġijiet tas-segretezza għax il-moħbiet segreti li ħadd ma jagħmel moħba u jikteb fuqha hawnhekk il-moħba qiegħda hawn. Allura l-istess dana għamel il-liġijiet tas-segretezza, għamel liġijiet da Juncker fil-Lussemburgu li jekk xi ħadd jikxef jitfu l-ħabs, ġifieri allura mill-law waħdu jinduna illi dina l-Unjoni Ewropea li tgħid tirranġa dana l-evażjoni tat-taxxa huwa kollu finta. Issa barra minn hekk tajjeb ukoll li dar rapport li qed insemmi hawnhekk jiena minn professur mill-Università ta' Londra u esperti oħrajn u kommissjonat mis-soċjalisti u għet jista' jsibu fuq il-website tagħna tal-Front Maltin Inqumu. Jekk wieħed jidħol fmimalta.com fost affarijiet oħra jista' jarah dan huwa rapport dettaljat u min jinteressa jista' jaqrah fid-dettalji kollu. Ngħid ukoll hawnhekk illi ma kien hemm xejn ta' sorpriża f'dan rapport għaliex sentejn ilu il-unions fl-Unjoni Ewropea miġburin fil-European Trade Union Confederation li hija l-għaqda tal-unions fil-pajjiżi tal-Ewropa ukoll ikkommissjonaw rapport minn esperti fuq din għall-kwistjoni. U dan rapport li kemm darba xandar nieħu anke spjegajnieh minn hawnhekk jikkonkludi wkoll l-istess affarijiet li ikkonkluda dan rapport issa mill-Università ta' Londra. U il-proposti tiegħu huma l-istess bid-differenza li jipproponi wkoll ir-rapport tal-unions, meta qed ngħid il-unions Ewropej daw jinkludu it-tliet unions ewlenin Maltin, jinkludu l-General Workers Union, il-UHM u l-Forum Unions Maltin. Dan ir-rapport huwa tagħhom ukoll. So il-unions tal-Ewropa qed jipproponu illi jkun hemm taxxa ta' 25% corporation tax mal-Ewropa kollha biex dana s-serq għax da serq mit-taxxa li ma ħasux it-taxxa biex jispiċċa da serq l-Ewropa għandha tagħmel regola illi kull kumpanija privata titħallas minimu mal-Ewropa kollha lill-gvern tal-pajjiż fejn qed topera. Mhux lill-Ewropa tħallas għat-taxxa. Taxxa ta' 25% mill-profitti li taxxa jiġri hekk, allura di tinqata' ħafna ir-ras ta' di l-evażjoni tat-taxxa u ta' dan is-serq. Issa, meta wieħed jara da kollu, allura bil-fors wieħed jikkonkludi illi issa tant għaddew snin sena wara l-oħra illi dejjem il-klassi tal-ħaddiema fl-Ewropa baqgħet tiġi misruqa għaliex? Għadan meta qed nitkellmu fuq €1 triljun fis-sena, ġifieri miljun għal miljun darba. Da skont ir-rapport tal-European Trade Union Confederation, tal-unions ġifieri tal-Ewropa. Dawn huma kollha flus. Illi huma fir-realtà tal-popli tal-Unjoni Ewropea, tal-500 miljun ruħ illi jgħixu fl-Unjoni Ewropea. Huma flus li suppost imorru għand il-gvernijiet rispettivi tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Huma flus illi kieku jiġri hekk, il-gvernijiet jistgħu jużawhom biex jħolqu xogħol, biex tejbu s-servizzi soċjali, biex u l-affett l-oħra kollha li huma ta' ġid għall-popli tagħhom. U minflok qegħdin jispiċċaw misruqin minn dawn il-kumpaniji kbar. Allura il-unions u l-ħaddiema fl-Ewropa m'għandhomx l-oħra li ikomplu iżidu dina il-ġlieda biex dawn il-dasser minn fuq dar il-ħaddiema jispiċċa. Aħna u Malta diet interessana ħafna wkoll is-sitwazzjoni. L-għalta x'għedin fl-Ewropa u jekk ikun hawn kumpaniji li qed jagħmlu allura dawn jisirqu lil kulħadd qegħdin inkluż lill-ħaddiema Maltin ukoll. Issa aħna bħala pajjiż żgħir li qed nofru ċertu servizzi li huma simili, illum kif qal Dr. Mifsud Bonnici, aħna differenti mill-Lussemburgu u minn pajjiżi oħra, però xorta qed niġu klassifikati ma' daw il-moħbiet. Għax xorta hemm
skemi għaw Malta fej kumpaniji, per esempio Ġermaniżi, Franċiżi, Ingliżi oħrajn, jirreġistraw għaw Malta ix-xogħol li jkunu qed jagħmlu fil-Ġermanja, fi Franza, l-Ingilterra u pajjiżi oħra bħal dawn. U flok iħallsu t-taxxa fil-pajjiż fil-Ġermanja jew Franza jew l-Ingilterra, iħallsu taxxa żgħira ta' 5% għaw Malta. Aħna vera jaqblilna, il-gvern, u qed idaħħal ħafna flus minna din, però xorta moralment qegħdin fuq in-naħa tal-evażjoni tat-taxxa. Allura da m'għandux ikun. U barra minn hekk, il-reżistenza u l-oppożizzjoni għal dasser kollu qiegħda dejjem tikber fl-Ewropa. U ħaġa sabiħa li qiegħda tikber u jalla tibqa' tikber u importanti li l-unions u ħaddiema jkomplu jkabbruha din l-oppożizzjoni. Li di tpoġġi lill-Gvern Malti fis-sitwazzjoni illi aħjar minn issa jibda jaħseb illi da bħal bniedem qiegħed fis-sajf, fit-temp sabiħ, imma jaf li ġejja x-xitwa. Allura jaqbillu jaħseb għall-umbrella. Aħjar minn issa jibda jaħseb biex jagħmel pjan ekonomiku differenti biex ma nibqgħux niddependu mill-financial services b'dan il-mod kif qegħdin niddependu llum. Aħna dej vera qed jagħmluha pajjiżi oħra u aħna qed nagħmlu xejn differenti minn pajjiżi oħra, imma xorta hija ħażina u xorta ma tistax tibqa' sejrek is-sitwazzjoni. L-oppożizzjoni kontra tagħha qiegħda tikber u il-gvern tal-ġurnata għandu jagħmel pjan ekonomiku differenti. Fit-tul żgur li jekk jaqbel. Barra minn hekk l-aħħar ħaġa u nagħlaq biha tajjeb illi nżommu f'moħħna li fil-Parlament tal-Ewropa hemm grupp ta' soċjalisti nsejħilhom soċjalisti ta' vera grupp mhux kbir ħafna ta' 52 minn diversi pajjiżi daw minn Franza, minn Irlanda, minn Ġermanja, minn pajjiżi oħra u il-Gvern Laburista u l-Partit Laburista u Malta għandu jikkonsidra bis-serjetà anke fuq il-kwestjoni illi mhux jagħti l-appoġġ l-soċjalisti moderati ħansejħilhom hekk li fil-Parlament tal-Ewropa qegħdin coalition man-naħa tan-nazzjonalisti qegħdin partit wieħed daw. Flok jagħti appoġġ lis-soċjalisti tax-xelluk. L-appell tiegħi huwa li dan għandu jikkonsidrah il-Partit Laburista u jaqleb għal fuq in-naħa tas-soċjalisti ta' vera ħalli nkunu ċari. U dan huwa wieħed mill-każijiet illi il-Partit Laburista Malti għandu jagħti l-appoġġ lis-soċjalisti xellugin fil-Parlament tal-Ewropa. Issa kif qal sieħbi ma tantx nistgħu nistennew li l-Unjoni Ewropea tagħmel miżuri effettivi biex jinqered l-abbuż fil-ħlas tat-taxxa. Għax hemm interessi kbar fosthom kif semma sieħbi il-pajjiż tal-Lussemburgu li huwa t-tieni l-ikbar tax haven fid-dinja. Dana wieħed mill-pajjiżi fundaturi tal-Unjoni Ewropea. Dak li kien Prim Ministru tiegħu kif qal sieħbi Juncker huwa l-President tal-Kummissjoni u allura ftit nistgħu nistennew li l-Kummissjoni Ewropea tagħmel miżuri effettivi. Titkellem ħafna, tagħmel laqat, toħroġ dikjarazzjonijiet, tagħti direttivi, imma direttivi li jorbtu u jsoddu t-toqob li hemm ma tantx nistgħu nistennew mill-Unjoni Ewropea. Issa kif qedtilkom fil-bidu, xtaqt nikkummenta wkoll dwar il-ġrajja ta' 17 ta' Awwissu ġewwa Barcellona, l-istraġi ta' terrorizmu ġewwa Barcellona. Jiena mhux se noqgħod titkellem x'ġara u ma ġarax, għax żgur intom tafu id-dettalji kollha mill-aħbarijiet. Imma jiena se nitkellem fuq il-punt ewlieni. Dak li ġara Barcellona ġara qabel f'Pariġi, ġara Londra, Berlin, Madrid, Stokholma u bliet oħra tal-Unjoni Ewropea. U se jkompli jiġri sakemm tkompli il-gwerra bej il-Musulmani estremisti
U l-pajjiżi tal-punent l-attakki terroristiċi se jibqgħu ifaqsu jew f'pajjiż jew f'ieħor tal-Ewropa. U allura xirrid isir biex xi darba dil-gwerra tintemm. Kull gwerra twila kemm twila u kemm tieħu żmien xi darba trid tintemm. Imma il-gwerer ma jintemmux waħidhom, iridu jsiru miżuri u passi biex wieħed jipprova itemm il-gwerra mill-iktar fis. Issa l-Unjoni Ewropea qiegħda tirreaġixxi, qiegħda ġifieri għal kull attakk terroristiku li jsir f'xi pajjiż tal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea tagħmel pass biex minn għaliha ixxejjen it-teddida ta' iktar attakki terroristiċi. U x'inhi l-politika tal-Unjoni Ewropea dwar kif se tikkumbatti l-terrorizmu u temm dil-gwerra. Dan taw interess importanti mill-iktar importanti għalina għax aħna membri tal-Unjoni Ewropea. Fortunatament, imħabba il-politika ta' neutralità u non-alleament. Il-gvern soċjalista immexxi mill-Perit Minto kien daħħal f'pajjiżna li hija l-politika uffiċjali tal-pajjiż, sissa għall-grazzja t'Alla Malta hija meħlusa minn attakki terroristiċi u nittamaw li inkomplu insaħħu il-politika ta' neutralità u non-alleament ħalli niżguraw li nibqgħu meħlusin mill-attakki terroristiċi. Kontra dawk illi iridu ibidlu l-Kostituzzjoni tagħna ħalli idajfu il-politika ta' neutralità u non-alleament. U meta ngħid dawk li jridu jagħmlu da, ninkludi il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea li dawn qed jagħmlu pressjoni kbira fuq pajjiżna ħalli pajjiżna iwarrab il-politika ta' neutralità u non-alleament li ma nistgħux nieħdu parti f'alleanzi militari, li rridu naħdmu attivament għal paċi u s-sigurtà fost il-ġdud. L-Unjoni Ewropea trid li din politika titwarrab ħalli pajjiżna ikun bħal pajjiżi l-oħra u jissieħeb fil-politika ta' difiża u s-sigurtà komuni tal-Unjoni Ewropea. Nieħdu parti billi nimmilitarizzaw iktar, mhux biss pajjiżna imma l-Unjoni Ewropea fejn infisha, fost il-miżuri li l-Unjoni Ewropea jkollha armata regolari tagħha. Issa intom tafu illi l-attakki terroristiċi minn tisset tilqalhom jew tipprevenihom, jiġifieri ma tħallihomx isiru permezz tal-armati. Kieku żgur l-Istati Uniti tal-Amerika li għandha l-ikbar armata fid-dinja kieku ma kienitx suġġetta wkoll għall-attakk terroristiku li sar fit-torrijiet tawmin ta' New York. Ġifieri, il-miżuri qed tieħu l-Unjoni Ewropea li tkabbar il-militarizzazzjoni tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea mhux se jilqgħu għall-attakk terroristiċi li jiffurmaw il-gwerra tal-lum. L-Unjoni Ewropea qiegħda taħseb biex tilqa għat-teddida ta' xi attakk min-naħa tal-Federazzjoni Sovjetika, jiġifieri minn Russja. Imma dik hija skuża għax l-Unjoni Ewropea taf il-Russja mhix se tattakka pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Għaliex ir-Russja taf li kieku tagħmel dan, l-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi tal-Punent, inkluż l-Amerika,
jirritaljaw, iwieġbu u tqum gwerra nukleari bil-bombi nukleari li tfisser il-erda kemm tal-pajjiż Russu, tal-Russja, kif ukoll tal-pajjiżi tal-Punent. Gwerra nukleari hekk tfisser u għalhekk m'hemmx ċans, mhux ngħid m'hemmx ċans għaliex ma jistax jiġri, imma qed ngħid illi m'hemmx ċans li l-mexxejja tal-pajjiżi tar-Russja u tal-Punent jidħlu fil-gwerra bejniethom meta jafu li jekk jagħmlu dan se jeqirdu lil xulxin. Dana kollu l-Unjoni Ewropea trid tonfoq iktar flus, taħli iktar flus biex timmilitarizza ruħha ħalli tilqa għat-teddida li ġejja mir-Russja kif tgħid. U dan ifisser li qed taħli il-flus u minflok ma tipprova issib mezz kif tilqa għat-teddida reali, mhux fittizja tar-Russja, imma reali tal-attakki terroristiċi li ġejjin mill-Musulmani estremisti, l-Unjoni Ewropea qiegħda taħli l-flus fuq it-teddida fittizja tar-Russja. Issa x'irid isir f'din il-kwistjoni tat-terrorizmu mill-Musulmani estremisti. Wieħed irid jara x'inhi r-raġuni illi l-Musulmani estremisti qegħdin jattakkaw b'attakki terroristiċi fil-pajjiżi tal-Punent. U jipprova jara li r-raġuni għal dawn l-attakki titwarrab. U fost ir-raġunijiet hemm l-ikbar waħda li l-pajjiżi tal-Punent huma stess qegħdin jagħmlu attakki terroristiċi fuq pajjiżi u popli Musulmani. U dik hija l-ikbar kaġun tal-attakki terroristiċi fuq il-pajjiżi tal-Punent, għax il-pajjiżi tal-Punent attakkaw u għadhom jattakkaw popli Musulmani, attakkaw fil-Libja, attakkaw u għadhom jattakkaw fis-Sirja, attakkaw u erdu ħafna fl-Iraq, fl-Afganistan, fil-Sudan, fil-Mali, f'ħafna pajjiżi fejn il-poplu Musulman. U il-Musulmani estremisti qegħdin iwieġbu għall-attakki terroristiċi tal-Punent. U għalhekk jekk il-Punent u Malta irridu li nbedu dit-teddida ta' attakki terroristiċi mill-Musulmani, irridu naslu f'ftehim, f'kompromess mal-Musulmani estremisti. X'iridu dawn? Żgur ma jridux jeqirdu id-dinja kollha li mhix Musulmana? Mela allura hemm xi mezz li wieħed jasal f'ftehim magħhom għax wara kollox. Jekk huma qed jagħmlu ħsara u danni fuq il-Punent, qed ibagħtu wkoll ħsara u danni huma wkoll. U għalhekk Malta għandha titbiet mill-politika tal-Unjoni Ewropea u tfittex politika ta' neutralità non-alignment li issib kompromess mal-estremisti Musulmani ħalli tieqaf il-gwerra li qed teqret tant eluf ta' popli u twerwer il-pajjiżi kollha tal-Punent. Li kolli niqafaw, nirringrazzja l-Sebi għas-sem li ħafdi d-diskussjoni u nirringrazzjakom li għattu tisimawna u nappellawkom li tkomplu tisimawna kullna ta' ħamis fil-9:09 b'repetizzjoni s-sibt fil-5:09 ta' wara nofsinhar. U dejjem nappellawkom biex taraw il-website tal-Front ma' Tinil Umu u l-website tal-CNI. Insalmulkom.